L-uffiċċju tal-Ombudsman laqa d-deċiżjoni tal-Gvern li jsupplixxi b'xejn il-mediċina li tfeja il-marda epatite C lill-persuni li jikkwalifikaw għaliha. Din il-mediċina tiswa madwar um 75.000 euro għal kull pazjent u bħalissa hemm bżonn ta' madwar 30 doza. Wara li f'Novembru l-Presidenta Malta kisbet u prezentat 20 doża lis-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern, il-Kummissarju tas-Saħħa fih dan l-uffiċċju tal-Ombudsman innota li kienet baqa' iktar pazjenti li jeħtieġu din il-mediċina. F'konferenza tal-aħbarijiet l-Ombudsman Joseph Sajt Puricino faħħal l-inizjattiva tal-Gvern li jipprovdi din il-mediċina b'xejn u tenna kif dan l-atteġġament pożittiv wassal għal titjib sostanzjali fir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ partijiet. L-Ombudsman faħħar ukoll id deċiżjoni tal-Gvern li jintroduċi mediċini ġodda fil formularju tal-persuni li jibatu mid-diabete waqt li appella biex każijiet pendenti jiġu riżolti malajr kemm jista' jkun.